Reċentement sibna li Malta fil-perjodu ta' żmien kavallieri kienet tirċievi porċellana mill-Ċina. Dana qed insibuh kemm fi skavi arkeoloġiċi biċċiet mardumin taħt l-art ġo postijiet tal-Palazz tal-Inkwiżitur jew ġo l-Palazz tal-Gran Mastru, kif ukoll minn informazzjoni ġejja minn arkivi minn manuskritti ġo l-Biblioteka tal-Belt. Il-porċellana hija suġġett speċjalizzat ħafna li jeħtieġ ukoll għarfien fuq il-kultura li qed tipproduċiha. Allura, meta kien hemm opportunità li mmur għal xarejn nistudja ġewwa Beijing, ġewwa l-Mużew tal-Palazz Imperjali, ġil Forbidden City, ħadd dak iċ-ċans applikajt għal dil-fellowship u b'sorpriża kbira jiena ġejt aċċettat u ħarġet ħafna informazzjoni ta' interess, ferm iktar milli ħsibt oriġinarjament. L-iktar bdejt billi xtaqt iktar informazzjoni fuq il-biċċiet li nstabu Malta. Frammenti kif ukoll biċċiet sħaħ li għandna fil-mużewijiet. X'inhuma d-dati tagħhom, fejn ġew prodotti, fajnej il-kultura Ċiniża x'kienu jfissru dawn l-oġġetti. U meta setgħu ġew Malta u għaliex. Apparti minn hekk, però la darba kont ġewwa Beijing, bdiet ħirġa stampa iktar komplessa u kelli l-opportunità nistudja l-istorja tal-importazzjoni u tal-kummerċ bej Malta u ċ-Ċina, l-bidu ta' dan il-kummerċ importanti li llum jinvolvi d-dinja kollha. Dan il-kummerċ klassiku ħanajdu hekk storiku baqa jikber u sar importanti ħafna fi żmien seklu 18 u baqa għaddej sakemm dħalna fil-perjodu tal-kolonjaliżmu Ingliż. F'dak il-perjodu jidher li l-importazzjoni tal-porċellana majnat kważi spiċċat tal-kollox u minflok naraw il-porċellana Ingliża u Franċiża u Ġermaniża ħadet is-suq minn dak li qabel kien parti mill-kummerċ Ċiniż. Huwa privileġġ kbir li jkollok aċċess sħiħ għall-esperti Ċiniżi u għall-kollezzjonijiet tal-porċellana tal-palazz. Infatti, bl-esperjenza kbira tagħhom f'dan il-qasam, l-esperti Ċiniżi kienu kapaċi jiddataw u jaqsmu informazzjoni anki fuq l-iċken biċċa ta' porċellana. Porċellana Ċiniża hija influenzata ħafna mill-gosti tal-imperaturi. Ġifri kull darba l-imperatur kien jinbidel, kien joħroġ specifications fuq x'tip ta' porċellana xtaq ikollu ġewwa il-palazzi tiegħu, mxerdin maċ-Ċina. Ġifieri x'tip ta' kulur, x'tip ta' kwalità ta' finezza, x'livell ta' finezza jrid, x'tip ta' dekorazzjonijiet jixtieq jara fuqhom, eċetera, eċetera. Minħabba dil-użanza, l-istudjużi tal-porċellana Ċiniża isibuha aktar faċli biex jiddataw dawn l-oġġetti u biex jiksbu tarif dwarhom. Nixtieq nirringrazzja ħafna il-kuraturi u l-arkeologi tal-mużew għax b'entużjażmu kbir għajnuni f'dal proġett u kienu ħafna interessati fir-riżultati li ħarġu minna. Tlaqt miċ-Ċina verament b'sens ta' rispett għal dak il-pajjiż u xewqa li nikkollaboraw iktar fil-futur.